L-aħħar staġun tal-Lampuki ħalla fl-ekonomija Maltija 1.4 miljun euro, hekk kif inbijaw aktar minn kwarta miljun kilo minn din il-ħuta. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Clint Camilleri, hekk kif il-ġimgħa filgħaxija fetaħ l-istaġun tas-sajt tal-Lampuki permezz ta' tbirik tad-dajjes fil-Port ta' Marsa Xlokk. Staġun li uffiċjalment jibda nhar Santa Marija u jwassal sal-aħħar tas-sena. Din is-sena, b'kollox id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura irċieva 114 l-applikazzjoni li ġew mqasma fi 11 distrett madwar Malta u Għawdex. Ngħidu li għandna madwar 119 il-permess li ser ikun qegħdin jaħdmu sajjieda li ser ikun qegħdin jaħdmu għal din il-ħuta, kif ukoll ser ikollna madwar 16,800 kannizzata. Fil-preżenza ta' għatta sajjieda, Camilleri fakkar ukoll kif għall-ewwel darba din is-sena il-Gvern dar postijiet pubbliċi sabiex inżabbru l-palm, inġabru l-weraq u saret id-distribuzzjoni lis-sajjieda. Dan li huwa meħtieġ sabiex is-sajjieda setgħu jippreparaw il-kannizzati għall-istaġun tal-Lampuki. Antoine Schiavone, sajjied Xlukkajr, innota l-isfidi tas-sajjieda llum il-ġurnata. Li hawn ħafna talmu mill-Maltin. Hawn ħafna barranin li talmu minn fuq il-Maltin u di jistgħu għall-Lampuki huma qabel jistgħu l-Maltin huma. Min-naħa tagħha, id-Direttur Ġenerali tas-Sajt Dr. Adrejna Fenek Farrugia tenniet li l-liċenzja tas-sajt għall-Lampuki, apparti li tagħti privileġġ, twassal għal diversi obbligi importanti li jridu jitħarsu sabiex jiġi protett is-settur. Fil-fatt, qalet li importanti li s-sajjieda jinformaw lid-direttorat meta jkunu se jidħlu lura l-port biex iħottu l-qabdiet fil-preżenza ta' uffiċjali mid-direttorat.